L-akbar trade union f'pajjiżna, il-General Workers Union qalet li l-Malta Labour Migration Policy se tagħti direzzjoni b'saħħitha u deċiżiva. Dan intqal waqt laqa li l-Union kellha mal-Ministru responsabbli mill-internu x-xogħol Byron Camilleri, is-Segretarju Ġenerali tal-Union Joseph Buġejja ikkummentat dwar din il-politika. Bħala Workers Union għajna b'sodisfazzjon id-dokument ta' konsultazzjoni huwa dokument li qed jagħti direzzjoni sinifikanti b'saħħitha u deċiżiva biex nikkontrollaw l-abbużi li jsiru fuq il-ħaddiema barranin u nagħtu dak li dejjem għandna kwalità fl-impjiegi. U dak ikun ifisser mhux biss għal ħaddiema barranin imma l-ħaddiema Maltin ukoll li qegħdin fis-suq tax-xogħol. Minnaħa tiegħu il-Ministru Camilleri sostna li l-Gvern irid jassigura li l-ekonomija taħdem għan-nies u mhux in-nies jaħdmu għall-ekonomija għalli pajjiżna illum qiegħed jitkellem mhux dwar kif l-eluf se jsibu xogħol imma min iħaddem qed jitkellem dwar kif għandu bżonn aktar ħaddiema. Din il-laqgħa ingħaqdet ma' diversi oħrajn li l-Ministru Camilleri kellu ma' diversi stakeholders. Din il-konsultazzjoni se tibqa' għaddejja sad-9 ta' Frar u wieħed jista' jgħid tiegħu fuq publicconsultation.gov.mt.